Il-mużika ta' Adna kunċert imtella l-Istrina li se jittella fil-21 ta' Deċembru fl-MFCC f'Taqali. F'konferenza tal-aħbarijiet imtella fil-Palazz tal-President f'San Anton tħabbru l-aħħar dettalji dwar dan il-kunċert mużikali li fih se jipparteċipaw 33 soċjetà mużikali u 140 artist. Tkellimna mal-President tal-Aqda Każini tal-Banda Noel Camilleri li spjegani li dan il-kunċert se jkun fih numru ta' siltiet tal-miliet u mużika oħra. Kollu se jkun hemm 140 artist bej mużiċisti, żeffiena, artisti u koristi. U dan mod volontarju kif qed inti. Għax sabiħ u propju għalhekk it-titolu il-mużika ta' Adna. Għaliex dan il-kunċert se jkun għala nobli li l-poplu Malti għawċi għandi konkorri għalih, ħalli wkoll aħna nuru dejjem solidarjetà mal-Malta Community Trust Fund li tant tagħmel ġid għal minu jkun f'mumenti diffiċli u nqas xortjat minna. Minaħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella qal dan il-kunċert juri x'valur kbir għandhom laqdiet tal-banet fis-soċjetà Maltija fejn ikunu qed jagħtu kunċert mużikali mill-aqwa bil-flus kollha miġbura se jmorru għal Malta Community Trust Fund u qal il-volontarjat huwa dak li jagħmel soċjetà aktar b'saħħitha bitħejjiet f'dawn il-jiem jissoktaw għall-istrina ta' din is-sena. Il-kunċert se jkollu l-partiċipazzjoni mhux biss ta' mużiċisti iżda wkoll ta' artisti oħra inkluż żeffiena u kif ukoll koristi.